Ġesu jiġi mneżża minn ħwejġu. Ħsieb minn eks kappillan tal-ħabs. Is-27 ta' Diċembru tal-1983. Il-Papa Giovanni Paolo II iċċelebra qudiesa fil-ħabs ta' Rebibbja u żar fiċ-ċella tiegħu wieħed mill-priġunieri li f'dak iż-żmien kien żgur l-aktar wieħed famuż u li kien iġib stigma u stmerrija minn miljuni ta' nies, speċjalment fid-dinja Kattolika. Mehmet Aljaċċa. Ir-ritratti li rajna juru l-Papa u l-Aljaċċa bil-qeda fuq żewġ seġġijiet suwed tal-plastik. Il-Papa bidu waħda fuq l-ispalla tal-Aljaċċa u brasu baxxuta. Aljaċċa jisma' lill-Papa Giovanni Paolo II li kien qed jiddialoga miegħu. Din l-immaġni hija turija kbira tad-dinjità tal-priġunier li fi kliem il-Papa nnifsu hija dejjem ikbar mill-ħtija tiegħu. Il-Papa kien l-eżempju ewlieni tan-nisrani li jiskopri l-wiċċ ta' Kristu anki fl-aggressur tiegħu. Dik ix-xena nistgħu nsejħuha trattat tal-Papa Giovanni Paolo II dwar il-maħfra u l-ħniena. Trattat li seta' jasal għand kull bniedem ta' kull età, ta' kull livell soċjali u kundizzjoni. Kienet l-akbar enċiklika li kiteb bl-eżempju tiegħu. Il-Kristjaneżmu mhux biss dottrina li titkellem dwar il-valur kbir tal-persuna, imma azzjoni li tittieħed mill-fatt li Alla sar bniedem biex jersaq lejn il-bniedem midneb lejn il-bniedem li sar skjav ta' dnub tiegħu stess. Fuq l-eżempju ta' Ġesu, il-Papa mar jiltaqa' ma' dak li pprova joqtlu fi Pjazza San Pietru. Dakinhar, il-Papa Giovanni Paolo II lill-aggressur tiegħu li kulħadd kien jistmer, li kulħadd kien irrabjat għalih u kulħadd ridu mejjed, reġa' taħ id-dinjità billi joffrilu l-imħabba u l-maħfra tiegħu. Min jaf kemm hemm fostna forsi anke minna li qegħdin hawn li nħarsu bħarsa ħażina lejn dawk li jinsabu fil-ħabs. Il-ħarsa tagħna u l-ħsieb tagħna fuqhom tneħħihom minn kull dinjità bħala persuni. Imma llum ejjew noffru l-imħabba u l-maħfra lil dawn il-persuni jekk verament irriduhom jinbidlu. Le, mhux veru li jekk naħfru nkunu dajfin jew boloħ, imma li naħfru jfisser li aħna b'saħħitna fir-ruħ tagħna li aħna nsara tassew. Matul dawn l-4 snin bħala kappellan fil-ħabs, missejt bdejja dbatija ta' dawn il-persuni bla libertà li jitqabdu biex iżommu ħajja fihom it-tama. Fihom nara l-wiċċ ta' Kristu li jkompli jgħidilna kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Grazzi mulej li tajtni l-opportunità biex nħobbok f'ħuti li qed ibatu.